Tul is-sena li għaddiet f'pajjiżna kien hemm medja ta' 42 inċident ta' traffiku kuljum. Informazzjoni maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fil-fatt ikkonferma li fl-2016 in-numru ta' inċidenti laħaq il-15,245. Numru li minkejja kollox ifisser tnaqqis ta' 1.7% fuq is-sena ta' qabel. Minnaħa l-oħra l-2016 ġab miegħu id-doppju tal-imwiet fit-toroq tagħna meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Fil-fatt l-inċidenti fatali telaw minn 11 fl-2015 għal 22 is-sena li għaddiet. Tul 2016 fit-toroq tagħna tilfu ħajjithom 16-il raġel u 6 nisa, b'kollox 11-il sewwieq, 3 passiġġieri, 7 persuni li kienu mixjin fit-triq u ċiklist. U fil-waqt li bosta inċidenti jkunu minuri, minn barra dawk li tilfu ħajjithom kien hemm 1831 persuna li sofrew xi tip ta' ġrieħi f'dawn l-inċidenti. Fil-fatt kważi 300 sofrew ġrieħi ta' natura gravi, fil-waqt li ftit iktar minn 1500 kellhom biss ġrieħi ħfief. L-iktar lokalitajiet li tul is-sena li għaddiet raw inċidenti kienu Birkirkara bi 8% tan-numru totali ta' inċidenti, segwit minn Ħal Qormi u San Pawl il-Baħar.